Illum nagħmlu tifkira ta' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, Verġni u Dottur tal-Knisja. Imwielda fin-Normandija, Franza, ġo familja numeruża. Tereżina kellha tfulija sabiħa fl-Iżjir. Ta' 14-il sena ridet tidħol mal-Karmelitani. Digrit speċjali tal-Papa, intlaqet fil-monasteru bl-isem ta' Suor Teresa tal-Bambin Ġesu u tal-Wiċċ Imqaddes. Fil-monasteru għexet ħajja ta' umiltà, sempliċità evanġelika, talb, studju u ħidma fil-formazzjoni ta' novizzi. Xtaqet tkun kollox għal Ġesu, martri, apostlu, missjonarja u għalliema, imma fuq kollox xtaqet tkun kollha kemm hi imħabba. Il-vokazzjoni tiegħi hi l-inħobb, kitbet, u fil-qalb tal-Knisja irid inkun l-imħabba. Ta' 23 sena ħakmeta marda qalila li f'sena ħadet tal-qabar. Santa Teresa soffrit ħafna, l-aktar mid-deżoluzzjoni tar-ruħ. Iżda l-fidu l-imħabba kellha f'Ġesu qatt ma naqsu fiha. Saret ta' bilħaq vittma ta' mħabba għas-salvazzjoni tal-mitinbin u għall-Knisja Missjonarja. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu u tal-Wiċċ ta' Kristu hija l-patruna prinċipali tal-missjonijiet. Kanta l-Knisja llum fġieħa, il-mulej dar magħha u għallima, ħarisa bil-ħabba tajnejh, bħal ajkla firex u ġwen ħajħ u ħada għalih, refaħħa fuq drijajh. Il-mulej waħdu mexxija.